Preview. Preview. Lejla tajba, segwaċi, kamra sportiva, ħbib milanisti, supporter ta' timi oħrajn. 3 punti importantissimi, però ħanejt il-verità disappuntat ħafna bil-performance. Tgħidli, irbaħtu, mhux xorta tajjeb. Le, jekk irridu verament niċċellenġjaw mat-timijiet il-kbar bħalma Inter u Juventus, kieku labna dik il-performance nemmen li ħanejda bil-Malti pur konna naqalaw tkaxkira. Frosinone ħarġu tajjeb ħafna ddefendew tajjeb għalkemm ġie l-gowl daqqa ta' ras ta' Giroud minn assist tajba ta' Rafael Leao biex imbagħad ġabu d-draw ftit tal-minuti wara illi hemm id-dubju mela ħanagħmel enfasi fuq di li kien handsball huwa żgur, però hemm id-dubju fejn kien ippożizzjonat Rafael Leao u jekk il-faw kellu x'ikun free kick jew penalty li jekk kellu jkun free kick. Jidher li mbagħad wara draw Milan fallew naqa' chances mhux ħażin u nemmen li fit-tieni ħaf labna tajjeb ħafna però żball wieħed pass ħażin wieħed u Frosinone daħlu fil-vantaġġ fejn setet ukoll intemmet il-partita. Però b'azzjonijiet tajbin ta' daqqa ta' ras ta' Giroud li gabbja sab ix-xibka illi bħalissa qiegħed jagħmel ix-xogħol ta' Fikayo Tomori u qiegħed tajjeb naħseb tal-livell tiegħu. Biex imbagħad lejt minn il-partita għal darb'oħra l-attakkant Jukajovic tefa' l-ballun fix-xibka u ta' rebħa importantissima lit-tim ta' Milan għal 3-2. 3 punti importanti saħħaħna t-tielet post, jiena nemmen illi m'għandniex nitilfu t-tielet post però aħna dejjem nippruvaw inħarsu l fuq, nittamaw illi llejla naraw x'ħan niggwadanjaw mill-partitella Inter Juventus id-derby d'Italja. Kulħadd jistaqsini x'inhu l-aħjar għalikom. Jiena nemmen li l-aħjar għalina huwa draw. Ħabba illi ovvjament nibqgħu qrib iġġiex timijiet li qegħdin fil-quċċata tal-klassifika. Ikolli nagħti overall performance li t-tim ta' Milan intih 7 minn 10 lil kulħadd għax kulħadd irsista biex ġibna 3 punti però kif qed fil-bidu kontra timijiet żgħar livell ta' Frosinone ma nistgħux nilagħbu b'dak il-mod. U laqqas ma nistgħu nilagħbu dan il-mod fil-partita ta' nhar il-Ħadd kontra Napoli. Kulħadd jaf illi fil-lig in-Napoli ilna ma nerbħulhom sentejn. Issa l-oħra rbaħna wieħed b'xejn fiċ-Champions League. Laqqas fis-sena li rbaħna l-lig tlifna 4 logħbiet u waħda minnhom kienet in-Napoli f'darna stess. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, skużawni u spunt ieħor. Hemm ħafna entużjażmu fost il-Milanisti ħabba li Antonio Conte qed jissemma li ħajħu post Stefano Pioli is-sajf li ġej. Ovvjament kull ma qatem dawk li bl-Ingliż jissejħu rumors, allura qisna ma nistgħux nagħmlu fatta. L-importanti li dan l-istaġun id-diligenza tibqa' tagħti l-appoġġ tagħha lil Stefano Pioli biex ikompli jagħmel l-aħjar li nistgħu jkollna staġun pożittiv. U wara jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi nixtilkom il-ġimgħa tajba warajna ħajkun hawn il-kollega tagħna Christian għar-reazzjoni tiegħu tal-logħba United kontra West Ham. Grazzi u l-ġimgħa tajba u l-lejl tajjeb lil kulħadd. Partitarji ta' Napoli, partitarji tal-Arġentina, dilettanti tal-futbol in ġenerali, issimgħu sew, Game Breaker ser iġib statwa unika ta' Diego Armando Maradona, LP Bede Oro.
Din l-istatwa, magħmula mill-ħadid u tad-dimensjonijiet 1:10, se tkun disponibbli mill-aħħar ta' frar fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa Santa Venera għal prezz ta' €185. Għal daqstant, jekk tixtieq li jkollok din l-istatwa unika ta' wieħed mill-aqwa plejers li qatrat il-logħba tal-futbol, fittex ibbukja il-kopja tiegħek ta' din l-istatwa ta' Diego Armando Maradona biex ma toħroġx iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibża' għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibża' għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Inselmilkom miegħi Oliver Xikluna biex nagħmlu l-analiżi tal-logħba bej Manchester United u t-tim ta' West Ham, l-logħba li ntlabet ġewwa Old Trafford. Illum l-4 ta' frar. Konse ninsa. Din il-logħba ovvjament jiena nistenna li daw il-lob li ġejjin it-tim ta' Manchester mingħajr ma nisħtu nisperaw ikun qed jikkapitalizza minnhom. kellna fl-opinjoni tiegħi ftuħ tajjeb għal din is-sena. Kellna logħba tajba ma' Tottenham għalkemm ma irbaħniex imma wkoll imbagħad meta affaċċjajna lil-Wolves din il-ġimgħa stess irnexxielna nagħmlu logħba tajba għalkemm Wolves kienu hemmhekk ukoll fil-partita imma Toby Majnu irnexxielu wkoll irebbaħ it-tim ta' Manchester United fl-aħħar tal-ħin miżjud f'dik il-partita. Logħba li Manchester United fl-opinjoni tiegħi kienet logħba tajba. Illum ma nistax nikkumpara l-istess tip ta' logħb ta' Manchester ma' logħba ta' qabel ta' kontra Wolves għal fatt li fl-opinjoni tiegħi West Ham għalkemm kellhom xi pruvaw joħolqu xi ċansijiet imma West Ham urew li kienu ftit kemm xejn fjakki fil-partita. It-tim ta' Manchester
lab iżjed moħħu, d-difiża kienet tajba ħafna, ma tantx ħallew it-tim ta' West Ham jivvintaw chances biex ikunu ta' periklu fil-fatt ma kienux ta' periklu it-tim ta' West Ham għat-tim tal-United. U l-United labu b'mod bilgħaqal qed naraw it-tliet plejers ta' quddiem kif qed qabel jiġġeljaw tajjeb flimkien, qed ifittxu xulxin, qed isibu xulxin, u qed nirreferi għal Garnacho fuq in-naħa l-oħra Rashford u Zazo Højlund li issa wkoll jidher li ġab iżjed konfidenza. Ma milx jitilja goals vera, però rridu nżommu f'moħħna li da plejer żgħir, plejer li għadu jingħaqad mat-tim tal-United fi żmien partikolari, fi żmien naqra jibes tat-tim ta' Manchester, imma Rasmus Højlund qed jagħmel trio sabiħa ma' l-pija taż-żewġ plejers l-oħrajn. Majnu jibqa' jimpressjona fl-opinjoni tiegħi għalkemm Ten Hag illum iddeċida li jaqilgħu fi minnhom forsi biex jistrieħ ukoll, imma nerġa' mmur għal goals. Kellem il-gow ta' Højlund eċċezzjonali fl-opinjoni tiegħi, għalkemm l-ewwel gow ta' Garnacho kien forsi qisu deflected mill-plejer ta' West Ham, imma kien gowl ieħor tajjeb ukoll, u hemmhekk fit-tieni ħaf tal-partita Garnacho reġa' sabiex jibqa' t-tieni darba. Garnacho plejer ieħor żagħżugħ li qed jagħmel impatt fuq it-tim ta' Manchester United. Jiena nħares il quddiem u naraħ still oħra ta' Manchester United flimkien ma' the likes of Majnu u Højlund, u anki għalkemm mhux qed jilgħab bħalissa Diallo nemmen li plejer ieħor li meta jkun miżjud mal-tim mal-ewwel tim ta' Manchester United ikun qed jagħmel l-impressjoni, qed tkun qed ħalli l-impressjoni tajba tiegħu wkoll. Illum għalkemm erbaħna u kienet partita tajba u lilna wkoll tatna 3 punti oħra u biżna wkoll issa bħala klassifika għas-6 post wara Tottenham li għandhom 44 punt u l-United għandhom 36 punt. Xorta jiena ninkwita ħafna għal fatt li reġa' weġġa' Martinez, Lisandro Martinez, li fl-opinjoni tiegħi reġa' kienet jaqbad il-forma tiegħu, u d-difiża tal-United fl-aħħar żewġ partiti kienet stupenda. Ħalli vera lajna dawk it-tliet goals mal-West Ham, imma ma jnaqqas xejn li mill-fatt li d-difiża kienet difiża tajba ħafna. Jiena ma nafx ġifieri x'se jiġri, forsi ħareġ illum kmieni biex ma jkunx hemm risk mħabba l-inġeri tiegħu, forsi konna updates iżjed tard il-lejla jew għada kif se jibqa' Martinez. Jalla ma jitlifx logħbiet jew għall-inqas ikun se jitlef logħb għall-inqas ikunu minimi ħafna. Jien kuntent bir-rebħa tal-lum. Issa jmiss il-partita li ħad tkun diffiċli ħafna fl-opinjoni tiegħi m'għandniex noħduha lightly kontra l-Aston Villa il-ħadd tal-ġimgħa d-dieħla. Aston Villa li sal-bieraħ stess rebħu kontra Sheffield United bil-skor ta' 5-0 kisruhom. Kelli l-opportunità li nara dik li segwija wkoll dik il-logħba. Nittama li tim tal-Manchester United jibni ħajt iżommhom u anki jirnexxielu jiskurja f'away din id-darba forsi nġibu 3 punti oħra.
Jiena ħanala hawnhekk, però qabel nagħlaq nixtieq ħafna nirringrazzja l-sponsors tagħna li bis-saħħa tagħhom isiru daw il-filmati il-Kimi Clean, il-Catalan, il-Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Nfakkar ukoll lin-nies rigward dan il-video li u oħrajn bħalu ġifieri li wkoll jinsabu disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, skużawni, u eħlitli. U nfakkar ukoll li l-lejla għal-ħabta tal-11 u 5 se jkun hemm l-editur tagħna Antonello u Mark fejn se jiddiskutu il-partitissima Inter kontra Juventus li se tkun ukoll xandira diretta. Tinsewx ukoll li dan kollu wkoll tistgħu issegwuh ukoll fuq il-YouTube channels wara forsi għal min ikun tilef il-filmati li jkunu live. Insellmilkom.